F'perjodu ta' 6 snin, Malta ġabret iżjed minn 16 miljun u nofs euro minn ekokontribuzzjoni ta' 50 ċentesmu kull lejl mit-turisti meta jżuru pajjiżna. Permezz ta' din l-ekokontribuzzjoni qed isiru qatt ta' proġetti marbuta maż-żoni turistiċi. Din il-miżata kienet iddaħlet f'Ġunju tal-2016 u l-aktar sena ta' dħul kien fl-2019 meta dik is-sena inġabru iżjed minn 4 miljun euro. Fl-2020 u fl-2021 minħabba restrizzjonijiet tal-pandemija inġabru taħt iż-2 miljun euro. Dan hekk kif fost ir-restrizzjonijiet kien hemm l-għeluq tal-ajruport u l-portijiet għal numru ta' xhur. Dan ħareġ f'tarif li tal-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-Parlament fit-tweġiba għall-mistoqsija parlamentari. Minn din l-informazzjoni li tal-Ministru Caruana ħareġ ukoll kif fl-ewwel 3 snin, jiġifieri bejn l-2017 u l-2019 li fiha nġabret din l-ekokontribuzzjoni b'kollox inġabru madwar 11 miljun u 200 elf euro. Fil-Parlament minn informazzjoni tal-Ministru għat-Turiżmu Clayton Bartolo ħareġ ukoll kif fl-aħħar snin saru diversi proġetti u investimenti b'dawn il-miljuni li nġabru. Fost dawn il-proġetti kien hemm titjib u tisbieħ fat-tabajiet, parkeġġ ġdid fl-Għadira għal madwar 300 karozza u xogħlijiet infrastrutturali mal-prominazz ta' Buġibba u l-Qawra fost oħrajn. Barra minn hekk permezz ta' dawn il-fondi se tkun qed tiġi installata wkoll latrina awtomatika li titnaddaf waħedha fi Pjazza Tritoni. Dawn ix-xogħlijiet importanti li qed isiru grazzi għal dawn il-fondi qed isiru mill-Fondazzjoni għall-Iżvilupp ta' Żoni Turistiċi, l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu u l-Ministeru għat-Turiżmu.